Fi kliem il-professur tal-ekonomija Philip von Brokdorf, is-sostenibilità għandha tkun ċentrali fil-budget li se jiġi preżentat nhar it-tnejn li ġej. Meta kien qed jieħu sehem fid-diskussjoni waqt il-programm NetLive mal-konsulent fil-qasam tan-negozju Abigail Ġusmamo, il-professur von Brokdorf tenna l-importanza li nħarsu l-ambjent ta' madwarna. Importanti tkun sostenibbli ambjentalment li hemmhekk għandha sfidi kbar u tantu hekk fil-fatt anki jekk wieħed jara l-emissjonijiet bħala ekonomija tagħna hija fost l-orek mhux l-ora fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri għandna bżonn nagħmlu ħafna xogħol hemmhekk dak id-direzzjoni biex innaqsu l-emissjonijiet u niżguraw illi ambjentalment l-ekonomija tagħna mixja fid-direzzjoni tajba. U t-tielet l-aspett mill-att sostenibbli soċjalment. Il-professur von Brokdorf enfasizza fuq il-ħtieġa li l-ġid jiġi distribwit aħjar dan fil-waqt li saħaq li l-ekonomija għandha trendi lura għal min għandu dħul baxx. Fil-waqt li tkellem dwar il-bżonn ta' aktar investiment fl-infrastruttura minħabba l-mod li bih kibret il-popolazzjoni, Philip von Brokdorf insista li hemm bżonn insaħħu l-manifattura u s-settur tas servizzi finanzjarji. Fl-istess waqt bħala pajjiż irridu nkunu kreattivi. Importanti jsir iktar investiment. Imma biex nattraw investiment, anke inkluż investiment barrani, bżonn ovvjament nkunu iktar kreattivi biex noħolqu iktar inċentivi u naraw ovvjament kif nistgħu nattraw iktar investiment minn barra. Fl-intervent tiegħu il-professur von Brokdorf fakkar fuq l-importanza li nkomplu innaqsu l-iżbilanċ tal-pajjiż. Importanti allura nkomplu naqsu d-deficit u mod partikolari d-deficit għax huwa problematiku qed jeċċedi iktar minn 3%. U f'dak is-sens naħseb il-budget se jindika ċar kif dan se jasal, dan it-tnaqqis se jasal. Però iva importanti wkoll li jagħti direzzjoni ekonomika ċara ta' fejn se jwassal il-pajjiż mhux biss as-sena d-dieħla imma fil-futur. Il-preżentazzjoni tal-budget se ssir nhar it-tnejn li ġej u dakinhar Net Television se jkun qed iwassal programm speċjali li jibda mill-5:30 ta' wara nofsinhar il-qudiem.